Dan huwa wieħed mill-akkużati fil-qtil involontarju ta' ibn l-Aziz. Saħqet dan Isabel Bonici fil-konfront ta' Kurt Buħaġar, wieħed mill-persuni akkużati li kien involut fil-qtil involontarju ta' Gian Paul Sofia, iż-żagħżugħ ta' 20 sena li safa mejjed wara li ġarfet binja f'Kordin lura fl-2022. Gian Paul Sofia saħqet li trid spjegazzjoni għaliex dan ir-raġel li qed jiġi akkużat b'reati serji mhux qiegħed sospiż għall-inqas sakemm jinqata' l-każ ta' Bena, każ li kien ixxokkja pajjiż sħiħ. Iżda il-Prim-Ministru Robert Abela meta ġie mistoqsi mill-ġurnalisti saħaq li Kurt Buħaġar reġa' ddaħħal fil-post tax-xogħol tiegħu wara deċiżjoni amministrattiva fi kliem sempliċi iġġustifika din il-mossa. Qiegħed jidħol għax-xogħol u qiegħed jagħti s-servizz tiegħu lill-awtorità. Dawn huma deċiżjonijiet tal-awtorità innifisha, l-awtorità għandha l-awtonomija tagħha. Intant bosta kienu dawk li esprimew it-tħassib u d-dispjaċir tagħhom u fost il-kummenti kien hemm dawk li qalu li anke jekk il-każ għadu pendenti għall-inqas għandha tintwera ċerta diċenza lejn il-familja tal-vittma u Kurt Buħaġar jibqa' barra mill-Lens Authority sakemm tinqata' l-kawża kriminali. Iżda skont Robert Abela Buħaġar ser jibqa' jokkupa l-kariga tiegħu fil-Lens. Kurt Buħaġar baqa' impjegat tal-awtorità tal-artijiet minn dejjem. Qatt ma ġie mkeċċi mill-awtorità tal-artijiet, kien temporanjament sospiż u li kienet jirċievi l-paga kif spjegajt il-kollega tiegħek daħal lura fuq il-post tax-xogħol fl-istess kariga li kellu u li baqa' dejjem iżomm. Dan il-każ ġab ukoll qasma fil-kabinett tal-Gvern b'ministri joħduha kontra xulxin u bi Stefan Zrinzot soppar jgħid li d-deċiżjoni ta' Kurt Buħaġar ma ħadixu.